L-Aqda Repubblika ħarġet titlob għar riżenja tal-eks kap nazzjonalista Adrian Delija jinbiss wara li l-istess Aqda kellha laqa mal-kap Bernard Grech fejn fiha ġiet diskussa l-istrateġija politika. Is-sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali qalulna li din l-aħħar mossa tar-Repubblika kienet ikkoordinata bejn l-istrateġista tal-kap Bernard Grech Christian Pereġin, l-establishment tal-Partit Nazzjonalista u r-Repubblika nnifisha. Fil-fatt Pereġin der fil-laqa bejn Repubblika u Bernard Grech u kien is-sit li kien immexxi sa ftit tal-ġimgħat ilu li rapporta li Adrian Delija kien f'kuntatt dirett mal-allegat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizia Jorgen Fenek waqt dibattitu parlamentari dwar il-kumpanija 17 Black. Fil-fatt il-avvenmolta tgħid kif is-sorsi tagħha qalula li Fenek ftaħar b'dan il-fatt ma' negozjanta. B'reazzjoni għal din l-aħbar Adrian Delija ċaħad b'mod kategoriku din l-allegazzjoni u talab li din tiġi irtirata minnu fih. L-Aqda Repubblika u nies bħal Manuel Delija kienu minn ta' quddiem li sena ilu ħadmu biex Adrian Delija jiġi sfiduċjat u ma jibqax kap. Strumentali magħhom kien hemm deputati nazzjonalisti viċin l-Aqda Repubblika magħrufin bħala tal-Blue Heroes fosthom Jason Azzoppardi, Carola Collina u David Take li mbagħad imbuttaw biex kap jitpoġġa Bernard Grech. Is-sorsi qalulna li wara bosta ntriċċi fil-partit fosthom block votes kontra l-kandidati tal-fazzjoni Adrian Delija, fosthom sa reċentament f'elezzjoni reġjonali kontra Samuel Azzoppardi Fawdex, il-fazzjoni ta' Simon Busuttil issa qed timbotta biex Delija jitqaċċa d-darba l dejjem mill-partit. Fuq quddiem wara dan kollu hemm Beppe Fenek Adami li għadu urtat li Delija baqa' jisfida biex ikun kandidat fuq 8 distrett li jinkludi Birkirkara.